Tkompli l-kriżi ta' tmexxija fil-Kunsill Lokali ta' San Pawl il-Baħar, kif it-tlieta tresqet mozzjoni ta' sfiduċja fil-konfront tas-Sindku Nazzjonalista Grazzjella Galea. Din il-mozzjoni ġiet proposta minn kunsilliera tal-Partit Laburista u ġiet sekondata minn 6 kunsilliera oħra, inkluż żewġ kunsilliera li fl-2015 kienu eletti f'isem il-Partit Nazzjonalista. F'dawn l-aħħar xhur l-operat ta' dan il-kunsill kien staġna l-kollox, kif irriżenjaw xejn inqas minn 3 kunsilliera nazzjonalisti minħabba l-aġir tas-Sindku Nazzjonalista u l-problemi interni li għandu l-istess partit. Kawża hekk, il-Partit Nazzjonalista tilef il-maġġoranza tal-kunsilliera li kellu jirrappreżentawh fl-istess kunsill. Fost il-kunsilliera li rriżenjaw hemm David Take, ex-xandaru kandidat tal-Partit Nazzjonalista. Take li qabel ir-riżenja kien iddikjara li ma jaqbilx mal-pożizzjoni ta' Adrian Delija bħala kap tal-Partit Nazzjonalista. F'intervista li saritlu fl-aħħar ta' Novembru l-eks kunsillier nazzjonalista Robert Piscopo qal li Adrian Delija kien jaf dwar is-sitwazzjoni imwera tal-Kunsill iżda għażel li ma jagħmel xejn b'detriment għar-residenti tal-lokal. Din il-mozzjoni fakret ukoll li f'Settembru li għadda Galea kienet instabet ħatja mill-Bord ta' Governanza dwar ksur ta' regolamenti finanzjarji. Il-kunsilliera ilmentaw ukoll li Galea naqset milli tinvesti l-eluf kbar ta' euro li l-Kunsill irċieva f'allokazzjoni finanzjarja diretta. Flus li kienu ingħataw lill-Kunsill biex jiġu investiti fl-infrastruttura lokali. Issemma wkoll li s-Sindku Nazzjonalista aġixxiet b'mod arroganti u b'supremazija, attitudni li limitat il-kontribut tal-kumplament tal-kunsilliera l-oħra. Issa li tresqet din il-mozzjoni, il-liġi Maltija torbot lis-Sindku sabiex issejjaħ laqgħa straordinarja tal-Kunsill f'perjodu ta' mhux inqas minn 5 ijiem iżda mhux iktar minn 10 miljum ta' tlieta. Jekk Galea tagħżel li ma tagħmilx dan, il-kunsilliera li resqet din il-mozzjoni għandha dritt tagħżel ġurnata ta' meta jitlaqqa l-Kunsill. Jekk tgħaddi, l-istess mozzjoni qed tipproponi li Alfred Grima, kunsillier tal-Partit Laburista, għandu jibda jokkupa l-kariga ta' Sindku tal-istess Kunsill.